Allum inwieġeb mhux ħati. Hekk iddikjara fil-qorti Roderick Azzopardi kważi kontra qalbu meta t-tnejn filgħodu kien akkużat li qatel lill-eks sieħba tiegħu Charlotte Azzopardi li skont l-akkużat marret ma' wiċċu u tilfitu. Fawla 25 quddiem l-imħallef Nadine Santlija, l-ispettur Wayne Camilleri spjega illi kien għal-ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar meta l-pulizija rċiviet telefonata anonima fl-assa ta' Ħażabbar li Roderick Azzopardi kien baċi messaġġi li jindikaw li kien se jweġġa lilu nnifsu. Għal din ir-raġuni, il-pulizija marru fil-post biex jiċċekkjaw fuq Azzopardi li meta mar jifsilhom il-bib der eċitat ħafna. Il-pulizija qalulu li kellhom informazzjoni li l-eks sieħba tiegħu setet għamlet rapport. L-akkużat wieġeb impossibbli għaliex ġiet f'wiċċi u tilfitni. Hawn Azzopardi indika lill-pulizija li kien hemm katavru fil-kamra tas-sodda u l-uffiċjali daħlu u sabu mara mejta. L-akkużat kien arrestat fit-3:05 f'jum Santa Marija u qed iwieġeb mhux ħati għal 5 akkużi, fosthom omiċidju volontarju li spara arma tan-nar f'żona abitata u li kellu fil-pussess tiegħu arma tan-nar. Fl-awla Azzopardi kien viżibbilment eċitat u daħal libes xorts gris u toblu. L-avukat tad-difiża li hi avukat tal-għajnuna legali talbet biex isir assessjar mediku lil Azzopardi minħabba l-qagħda li jinsab fiha. Il-Maġistrat Nadine Santlija ordnat sabiex id-direttur tal-ħabs qabbad tabib biex jeżamina lil Azzopardi li issa se jkun qed jinżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Għall-Avukat Ġenerali deret l-Avukat Kylie Bonnet filwaqt li l-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Wayne Camilleri flimkien mal-Ispettur Hannah Harmer.